Najdulkom, aħna jkollna dak id-daqxejn ta' mhux parti, teach. Bil-pjanista u kollu xej. Il-bow. Ara, semmejna l-bajt għandna l-bajt mimli ta' xmun. Il-bajt mhux parti. Il-bajt li tjeb. Le, bow tħaniħu ta' bajsa. Ilu ma jkolli tiċ inni ma nieħu dik in-naqta bow. Inti bajt tibżam il-bajt meta kellek dak il-bajt. Bajt ta' ċertu punt nibżam minnu iwa. Jina l-bajt ibes inħobb ħida. Mela, jaqbillek tħodha. Ħal ibdew it-tar issa. Ara kemm ikun tajjeb. Ħal ibdew is-sorpriżi tagħna fejn ngħidilkom illi mhux taf xejn taqassam lik. Ara ġieli wkoll tara dak kien jiena wara ħini. Taf illi aħna ikollna dawk il-sorpriżi Halloween. All right, po. Inti għandek il-handbook għax kilta diġa ġifieri. Isma, frejga tina ħendita. Muskuż lajne. Skużawni, il-lum, jinġa ma kellix nifs il-lum. U bla nifs ħan ispiċċa. Mela, issantu għaj iktar, tajjeb. Intu kif mela, ħan ibda ħan għazel il-xaħati. Murti għati għad, bħu xajt bina. Għamur inti għaj. Xikret li ma tajniċ. Mela, ħan il-qal il-ewel wahda. Li hija propju. Miżvet l-għana, jahdejja, jahdejja. Xinu ġejx blind date? Blind date għanna, ma mux għalik. Eh, all right. Tibżax insibu l-ek ta. Mela, sa' kem Paula, l-ewel semmejna ma' wejn tal-programmi, jina u kol kelli fawn, ninsu għed saqsun għafna, ikonna l-qoddim jek għalla jirrit, il-regali tistaw s-sibuħon fuq il-Facebook page, ta' sibte kem ħafna regali, x-tistaw tirbħu daw kolla ta' kome, semmejna ta' Cherry's Estates, hemm ukoll ta' Miracle Foods, hemm ta' Bata li tistaw ukoll tirbħu il-voucher għal-żarbun, grazzi li t-tim kollu ta' Bata, hemm ħafna regali x-tistaw tirbħu il-sibuħon fil-pagġna ta' sibtek fuq Facebook. Imma, min jaf kemm il-darba għallulkom għal-program, per eżempju, li marċevewx il-vouchers, jew. ċadna, wej! Ġaj, tafxinu ġej! Għax aħna nafxinu ġej, għorek, kompli. Għax aħna sharks. Għax aħna sharks. Jina għandi vouchers ta' pizza l-tina. Eżatt, eżatt. L-ewwel ħaġa li għamilt battil wejn għalli dik ċajta. Ndunajt li kien lejn, ndunajt ma konċ naf ċerta, għax jitnuqot attenta, ma tkunx tkun vera, u nejdris ma t-ċajta l-lum. Ċemplit lek wahda spiega. Eżat, di ċemplit li wahda u għaddeja waqt il-ħin ta' xogħol, dak il-ħin ċertajt ħriġ konna sejrin meeting, u kien hemm miegħi kollega fil-karozza, allura kif titla fil-karozza, l-ewwel ħaġa li jagħmel il-mobile jaqblek fuq il-Bluetooth, allura ovvjament instema. U l-kollega tiegħi beda jisma' kollox. U ċemplit li din il-persuna qalt li jisma' Svetlana qalt li jiena kont irbaħt miegħek fil-program bikini, dal-program bikini jilu xie 10 snin. Eja, mela għaw flimkien, għax dik jgħal prejn kolli għamel ġoż ma l-Izbetla, mela għaw flimkien. Għan ċempel l-Izbetla na muskat. Hello? Hello? Yes? Hey, Zetlana? Hello, għawek Dominka, kont ċempitek ignu daqxej, l-għolet posat tal-program għalbi li ma nadak. Thank you, thank you. Tawning il-telefon, tal-wan. Għaxinti konti il-baħt miegħek. U għatma ċivej tigva il-rigal għalbi. Nima program kont il-baħt il-rigal, għatli li ħati batuli, għatli tlet darbit li ħati batuli, u sallum il-ġurna ta' mqazza għadni maċċi vejt xej. Tista ta' jibni ma' program tini, u għalki li ma' jkolli program u għal-wan, tingwal jena. Di qalbi, le, ta' jibni xej, qalbi għax inti għatli ħati batuli. Tista ta' jibni ma' program. Tal li konta meħte il-bahar. Fuq il- Għetik ta' mija ċar t-nini jilu t-ni jura. Li konċa, li konċa mejl, bizze buġa. U, għaxa għetik ta' mija ċar t-nini jilu, u xbruġu li xbigħala t-nil il-bak. Konċi il-bak pizza għal-tnej. Pizza għal-tnej, ok. Nasħepa għala, dak il-restorat pizza. U kol. Għaxa t-nini jilu t-nini Ejja, imma jina tkun sa' tira ħati batu li qalbi għalek qed ngħidlek. Ifi jien.
Allora, l'uomo c'ha il pino, ora, e stai lì? Io mi insegnai, c'è Albi, o c'è un pezzo con faccia per te, ora, allunghi, accelo anche le mie lingue. E ma c'ha il pino, ora, e stai? Lasciare il restante, signora, via, facciare il cuore, perché si sta calzando al regale. E io, ma io non mi scelgo, io mi scelgo, io mi riduce le galline a bici al ponte, al bici, io mi scelgo. E ma, nelle volte che il flusso a te, ma io becco. Io mi riduce al bici, ma sai, lascia. Ma c'è bisogno... Guarda, c'è venire, il resto non c'è la ala. E ma c'è bisogno del flus? Chi è la pesce? Chi è la pesce? Pesce al regalo, a giuffire, pesce pestana, sai, pesce ma da xibs? Lì, infatti, ma il... A c'è qua lì, a c'è? Ma c'è lì, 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 c'è Aċċi hu għalija qalbi ta' aċċi ma ċebbilx għal-flus biex kun taf. Iġifieri. X'issa nagħmel jekk il-ristorant tagħna jiġifieri, x'issa nagħmel? Jee, forsi ħanejdek forsi, kif ikollok programmi ħor iddaħħan u trebbaħni l-għamenu. Eh. Il Domenica? Boch. No, it's Jena Palissa. Palissa is a my partner at no old films. Thank you very much. Isma, is it a fair hatma tli flows? Hane batla klintirit like una with tifla albi. Alright, kem hati batla albi? Ok, albi. Ok, prosetta il program, ta? Questa ti immagina bej etnaj di ċajta imma bat ma reċin kun ta ċajtu imma nħelaqt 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 Prosja tax ma raftekx, ma raftekx li. Ma stennejt li jiena li. Li kont na imdunajt li ċajta. Li ċajta, ma mux li. Ma mux li inti. U ximdunajt li ċajta ċemplit li. U dak li jistess. U ximdunajt li ċajta. Dak għanna ċetta, ħna l-ħbib. U bat idinna, għalti nara xaffarid da, għara xar snin ċemplit li wahda l-pizza. Għat l-għawajja bisserieta jien. U bada t-għat l-imma ċajta, għalti ma naħsib ċajta, għax tawal, mu bajn mil-wan, għalti. Wejnu, Clifford, għallu li dik ċajta, sgu. Paola. Dwi kiku di rebaħ xiskin kħoli dej jowe, kini kulli bessa l-skis, għax għanejde, faċa l-snin, baqa jara bikin, idda. Xisi ma dominka baqa, bil-kappelli. Innu ċali sa da fej il-baħar. Ġifi, nixi jikun naf, xkif kon tipu. Jow jiku jinn, naf, baħċi bej bidon, kon tipu. Għax fajta d-dej. Għala, jindem. Insellem il-Tony għax kien mijaj fil-karotza. Tony, ejva, ejva. Jena dem najda, għax issa ħajkonna aktar ukoll għan iktar minnhom, ta' ġifieri kif kienna, ma se jkollna waħda partikolari ma sa ngħidx. Ġożmar dejjem ħadhom ma nies niltaqgħu magħhom daw, ġifieri permezz tal-udjenza, permezz ta' nies li ġifieri. Litteralment, karattru vera jxorbu tal-persuni. Tija drama. Proset, proset. Drama iktar għandu bżonn. Isma, biex daħal fil-karattru ilbes il-kappell innuċċali tax-xemx ġewwa. Jiġifieri daħal fil-karattru. Ħassejtni qed birżebuġi fuq il-bajja. Dak il-ħin kont għaddej. Tajtara di wara xar snin. Wara xar snin u l-restorant tagħha. Imma l-iktar li nfqajt jien vera mbagħad. Meta fl-aħħar ġew semmi lek għall-flus. Fili ma tidhomx. Fili ma tidhomx. Ma flaħċ, jena raw nidħaq. Mela, ħammorru, anzi, b'għu maħna għandna loba dal-waqt, għandna loba ġdida. Ejja, għandna loba ġdida. Ġejja lilkom. Ewkoll.